Minflok kull proġett jitqies individwalment, issa l-Belt Valletta hemm pjan strateġiku u kull proġett se jibda jiġi evalwat b'mod li jirrispetta l-kuntest u l-inħawi tal-madwar. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar spjega kif wara konsultazzjoni wiesa il-Kabinett approva strateġija għall-Belt Valletta. Kienet importanti tpoġġa viżjoni għax inti tkun taf xi trid mill-belt, trida amministrattiva, trida kummerċjali, trida residenzjali. Il-residenti fil-belt naqsu ma jistax inti terġa' tdaħħal in-nies lejn il-belt jekk inti ma tipproteġix ir-residenti tal-belt. F'dan il-proċess ta' konsultazzjoni nġibu flimkien l-entitajiet kollha ta' kultura, patrimonju u oħrajn li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-belt. Issa li ġie approvat l-aħħar abbozz, dan se jmur għand l-awtorità tal-ippjanar biex jiġi amministrat u mmexxi. Il-viżjoni tħares lejn belt kapitali li qed tikber fl-attività imma li minħabba ċertu inkonvenjenti mhux qed tiġbed lejha residenti. Jekk inti għandek belt kapitali vibranti bħalma saret illum, hemm ċertu inkonvenjenzi li rridu nindirizzawhom u l-pjan strateġiku appuntu jipproteġi lir-residenti tal-belt. ċertu aspetti ġabdew jiġu attwati sa minn qabel l-approvazzjoni bħal xogħol ta' manutenzjoni u dalwaqt jinbdew xogħlijiet infrastrutturali. L-ewwel ma rridu nagħmlu huwa li dak li ma sarx fl-imoddi irid isir. U allura t-tindif, u allura l-street furniture, u allura il-manutenzjoni. Dan f'management plan li jikkonsolida l-istrateġija u li qed ikun diskuss bħalissa. Imbagħad hemm it-tisbieħ il-koordinament tal-entitajiet pubbliċi fid-direttorat fih dan il-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li għadu kemm twaqqaf. Kutajjar jispjega kif kollox huwa marbut b'viżjoni għal 20 sena li ġejjin. Meta tiġi il-Belt Valletta ssir il-Belt Kapitali Ewropea, mhux se tinżel ix-xemx fuq il-belt, anzi dak għandu jkun il-bidu. Il-belt se tibqa' hemm, forsi dan il-pjan strateġiku jista' jitqies bħala legacy tal-2018, imma l-ikbar legacy li rridu nagħtu hi li l-belt ikollha residenti tagħha jidħlu lura. Il-Belt Kapitali Maltija hija wirt dinji tal-UNESCO u l-istess UNESCO daħlet fid-diskussjoni biex taċċerta li l-belt iżżomm l-istandards tagħha. Mal-UNESCO dwar il-pjan strateġiku kien hemm diskussjonijiet, kien hemm feedback tajjeb ħafna, kien pożittiv ħafna u mliena b'kuraġġ biex inkomplu għaddejjin fil-fatt. Fl-aħħar nett staqsejna x'in il-ħolma kif jara l-Belt Valletta ftit ta' snin oħra. Ħafna isbaħ milli. Ħafna isbaħ milli u vibranti bir-residenti iktar milli bil-kummerċ biss.